Fil-Parlament, it-nejn tlaq għal-Komitat Parlamentari dwar l uffiċċju Nazjonali tal-Verifika li għet jiddiskuti trasferiment tal-art bċens l-investituri tal, tal università Amerikana ta' Malta. Fost il-punti mqajma kienem l-ċessa l-publiku għaxċat ta' zonqor u dak bormla. Fatt li għal-diversi drabi kien ikkonfermat bla rizervi minn Charles żman fisem il-gvern. Madana kollu Jason Azzopardi fissem il-Partit Nazjonalista ba' jisostni li l access għandu jkun wieħed komplet inkluż fuq il-kampus innifsu. Breazzjoni il-Ministru għall-Edukazzjoni saħa li Università Residenziali mandiġ titqabbel ma' ċentru ta' xiri, għal daqstant l-acċess fuq il-kampus għandu jkun ristret għall-istudenti u l-letturi. Bħalma ma' ristret l access għal residenzi tal-Università ta' Malta u l access għal kwalunkwe Università Residenziali oħra. Minna ħada Martes Portelli Sportelli baqa t li l-gvern kellu jelimina u t-lajn mil-proġett tal università Amerikana. Dan minnke għal benefiċċju beneficju ekonomiku li sejkun għet joffri l-proġett e kif ġi maqsum fi t-nejn, użu tal-art mux kommessa l-izvilup jonqos minn disajn elf għal 18 il-11 metru kwadru. Preferenza l-kontrat t-nifsu deputat laburista Charles Manjon fakkar kif l-użu tal-art huwa għal design sena u għat ma jistajġi perpetu. Fakkar u kif il-gvern għandu l-poter li jħoll il-kontrat jek il-proġett ma jenatax l-akkreditazzjoni ta' universita jew inkella l-art ma tintużax għal dak l speċifikament. Il-gvern jista jħoll il-kontrat u kol il-proġett ma jilħax il-miri tal-operat għal-kontrarju ta' dak li seħ me ta' 300 tom art għal izvilup ta' Smart City. Post li skont il-gvern nazjonalista kellu jimpiega mal 5000 persuna u kellu jkun il-gvern attuali biex isalva dan is-sit permezz ta' investimenti ġodda fostom bisptar privat u kampus ġdid għall-ITS. Intant tul ismiħ tal-Kumitat l-Oppozizjoni baqat tfittex oġġezzjoni wara oħra. U san spiċċat il-mentat għal-fat li t-weġibit b'dew jenataw minn ċarż u mux minn xi membru tal-kabinet.